jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Konkluż proċess ieħor ta' xiri ta' sede ta' soċjetà mużikali oħra, din id-darba hija s-Soċjetà Filarmonika Santa Maria tal-Mosta li tiġi salvata minn żgumbrament. Il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali l-Art u l-Gvern Lokali xtara mingħand il-privat is-sede tas-Soċjetà Filarmonika Santa Maria Mosta li ġiet akkwistata b'investiment ta' 360,000 euro. Din hija d-disa soċjetà mużikali li tingħaqad ma' 8 binjiet okkupati minn għaqdiet mużikali oħra li issa l-Gvern u s-sit tal-binja prinċipali li minnha joperaw. Din is-sena biss, il-Gvern u mistenni li jkun investa total ta' 19 miljun euro. Dawn l-għaqdiet mużikali kienu f'riskju serju ħafna ta' żgumbrament minħabba sitwazzjoni legali marbuta mal-liġijiet tal-kera ta' qabel l-1995. Il-Viċi President tas-Soċjetà Filarmonika Santa Maria Mosta, Daniel Muscat, spjega ma' One News li issa wara dan l-akwist għandhom il-ħsieb li jagħmlu restawr estensiv lill-faċċata tas-sede imma mhux biss, kif huma impenjati aktar minn qatt qabel li jkomplu jgħallmu l-mużika b'xejn lill-aktar ġenerazzjonijiet. Dan l-investiment fisser ħolma li saret realtà. Fil-verità li jenna bħala kumitat qed ittina serħan il-moħħ li fl-aħħar mill-aħħar aħna nistgħu nibqgħu noperaw f'din is-sede u nistgħu nibqgħu niffukaw fuq ħidmietna fuq dak li nagħmlu dejjem, jiġifieri fejn aħna hekk nagħmlu l-mużika liż-żgħażagħ u kif ukoll jiġu żgħażagħ tagħna stess jagħmlu iwettqu ħidmiethom u t-talenti tagħhom isibixxu t-talenti tagħhom. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Art u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li l-Gażini għandhom ir-rwol kruċjali fit-trawwim tal-iżvilupp kulturali u l-progress soċjali fil-komunitajiet tagħna. U qal ħafna drabi huma dawn il-persuni attivisti fi dan is-soċjetajiet mużikali li jixprunaw l-inizjattivi li jippromovu l-arti, l-edukazzjoni, il-konservazzjoni ambjentali u l-benesseri soċjali fid-diversi komunitajiet. Bonnici saħaq li kien imperattiv li l-Gvern ikun proattiv u jagħmel dan il-pass. L-ewwel qed li rridu ngħidu huwa li l-iżgumbrament ma kienx biss possibilità, imma teddida ċara, ġifieri kieku l-Gvern m'għamel xejn, is-soċjetajiet mużikali li kienu f'din id-diffikultà kienu jispiċċaw barra, full stop, flash line, mingħajr ebda dubju ta' xejn. Allura l-Gvern ħass li kellu jintervjeni biex isalva letteralment dawn is-soċjetajiet mużikali.